basket maħdum minn Mary Louise de Guara. Biex sar dan il-basket l-artiġana użat paġni minn kodba tal-iskola li spiċċa l-użu tagħhom. Il-paġni ġew maqtuwajn f'kaxxi rettangolari li twaħlu ma' xulxin biex iffurmaw katina. Il-basket ġie mżejjem bid-drapp u bi-fjuri tal-felt. Wara l-basket ġie miżbuħ b'kollha tad-dekupaġġ bħala protezzjoni mill-ilma. Lanta dan il-basket u li jbiddel il-perċezzjoni tan-nies fuq ir-riċiklaġġ tal-kartin.